Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. It-tieni stazzjon. Ġesu mobbi is-salib. Nadurawk o Ġesu imberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Inti waħdek bħala ħati fuq spallejk salib erfajt, u fost pwini l-aktar ħorex, sal-Kalvarju bih int tlajt. Iżda int, Ġesu, bis-sabar, ġarrejt l-ewda fuq spallejk, biex li l-bniedem midnub teħles u bl-imħabba tixbdu lejk. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema lik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.